Wara li ħarġu 6 volumi, għaliex inħasset il-ħtieġa li jiġi ppubblikat id-dizzjonarju konċis? Kull dizzjonarju tal-entità ta' 6 volumi ta' kull meta għandek speċjalment dizzjonarju li qed jitratta żewġ lingwi, issib li meta jsir id-dizzjonarju l-kbir ma jkunx daqshekk popolari għal ħafna raġunijiet. Waħda spazju, inti trid ikollok bżonn l-ispazju, u tnejn hija l-utilità tiegħu. Mhux kulħadd ikollu bżonn dak il-bank sħiħ jew dik id-damma sħiħa ta' kliem biex juża l-Malti. Però min-naħa l-oħra jew biex juża l-Ingliż jew biex jagħmel traduzzjoni. Però min-naħa l-oħra inti trid tibda minn xi ħaġa kbira biex imbagħad tiċċekkina. Il-Concise huwa iktar user friendly, huwa iktar dizzjonarju li issibu fl-uffiċċju għax inti taqbad volum wieħed u tqalbu f'maraj jew biex jgħin lil xi ħadd jagħmel il-homework jew biex jgħin lil xi ħadd jkompli l-istudji primarji tal-Malti. U allura kienet il-pass li kien imiss wara id-dizzjonarju kbir li jsir il-Concise. U min kienu dawn in-nies li ħadmu fuq il-Concise? U x'kien l-irwol tagħhom? Mela, ovvjament il-prof Sakulina kien diġà mhux magħna. Kenna il-go ahead min naħa tal-familja tiegħu l-ewwel il-mara, però kif marret il-mara ħallitna l-mara tiegħu wkoll biċe kien hemm it-tfal tiegħu li għadhom sal-lum isostnuna fuq dan il-proġett mhux biss tad-dizzjonarju il-Concise imma anke d-dizzjonarju l-kbir. Però mbagħad kien hemm numru ta' nies li ħadmu mhux flimkien imma wara xulxin. L-ewwel tentattiv kien sar minn Joe Felice Paċ u dan qassar l-4 volumi u ġabhom fit-tnejn, però dak żewġ volumi mhuwiex Concise. Minn hemmhekk ridna ngħaddu għal fażi oħra ta' dizzjonarju li kien hemm Karl Kolero għarrej tal-provi li għamel tentattiv biex jaqasru, però induna li mhuwiex ix-xogħol tiegħu li jagħmlu. U wara kien hemm Nikol Vassallo li għal ħafna żmien kien ħadem fil-qrib mal-profs, kien jaf il-profs eżatt, u ħadem mbagħad fil-qrib kemm ma' Karl u kemm ma' Joe Felice Paċ biex il-Concise spiċċa għal-volum li hu llum. U forsi allura l-mistoqsija li jmiss hija l-Maltin jixtru dizzjonarji u min jixtrih l-iktar id-dizzjonarju ta' Kulina. Mela, sfortunatament il-Maltin jixtru ktieb jekk jgħinhom jagħmlu xi ħaġa. Jiġifieri, jekk huwa ktieb li ħanaddi l-eżami bih nixtrih, jekk huwa xi ħaġa li ħanixtriha biex forsi narakkixxi moħħi jew xi ħaġa hekk, naħseb nibdew naħsbu. Id-dizzjonarju, speċjalment il-Concise, jgħinek tħaffef il-proċess tal-arfien tal-Malti. Allura għandu il-suċċess fil-limitazzjoni tiegħu, però m'għandux is-suċċess li jistħoqlu għad-dizzjonarju li hu. U x'taħseb dwar id-dizzjonarju online? Hemm prospetti li xi darba naraw id-dizzjonarju ta' Kulina online? U xi proċessi jrid jgħaddi minnhom qabel ma jkun jista' jitla' online? Mela, ħannibda mill-iktar tweġiba faċli iva, hemm il-ħsieb li jkun online, però hemm proċess ħieħ tiegħu. Hemm proċess ta' drittijiet, hemm proċess ta' ftehim li hemm diġà ftehim preliminarju mal-familja, però tajjeb li niftehmu li xejn ma jiġi b'xejn fil-ħajja. Jiġifieri barra minn Malta insibu dizzjonarji online, però ikunu f'ħafna livelli differenti. Ġifieri kollok il-parti li tkun b'xejn u kollok il-parti li trid tħallas għaliha skont l-użu tagħha. Però żgur l-ewwel ħaġa li jrid isir dak li huwa dissection tad-dizzjonarju kif inhu jittibda mill-aġġornament tiegħu imma mbagħad jitqassam f'ħafna feeds differenti. Kienu tawni biss toma ta' x'għandu jkun u kont għamilt pass lura. Però tajjeb li ngħid li llum il-ġurnata teżisti għajnuna finanzjarja li iġġelna nħarsu b'ċerta kuraġġ lejn proċess bħal dan u naħseb li fi żmien relattivament qasir, mhux għada u mhux pitada, imma relattivament qasir, id-dizzjonarju ta' Kulina għandu jkun aċċessibbli anki online.